Waqt dibattitu organizzat mill-Awtorità tax-Xandir fuq l-Istazzjon Nazzjonali l-4 filgħaxija spikkaw sensiela ta' dikjarazzjonijiet li l-Viċi Kap Nazzjonalista Sajmin Busuttil għamel fil-konfront tal-kandidata Laburista Deborah Xkembri. Busuttil ripetutament attakka lil Xkembri għaliex ma beqgħex tagħti l-appoġġ tagħha lill-Partit Nazzjonalista u minflok għażlet li tkun kandidata mal-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu. Il-Viċi Kap Nazzjonalista saħansitra qal li l-Partit Laburista qed juża lil Xkembri għaliex fi kliemu Xkembri għandha wiċċ ta' nazzjonalista. Partit Laburista vera illi issa għamel rapper sabiħa, jippakkeġġja lilu nnifsu f'rapper sabiħa, juża nies bħal Deborah pereżempju li ġejja mill-Partit Nazzjonalista fuq ir-rapper għaliex Deborah għandha wiċċ ta' nazzjonalista u allura jtara kemm jiena sabiħ. Mhux vera Deborah, mhux vera? B'reazzjoni għal din id-dikjerazzjoni il-Partit Laburista fi stqarrija qal illi Sajmin Busuttil wara l-arroganza ta' min għadu jemmen f'politika tal-passat illi tħares lejn l-uċuħ politika ta' firda illi żmien għadda. Il-Partit Laburista qal li Gonzi Pijan jħares lejn wiċċ in-nies u jara mhumiex nazzjonalisti u laburisti. U Sajmin Busuttil jirrappreżenta din it-tip ta' politika għaliex mhuwa xejn iktar minn kontinwazzjoni tal-arroganza li ħakkmet lil min ilu wis imwaħħal mal-poter. Fl-istqarrija tiegħu l-Partit Laburista qal li wara li bat lin-nies jilletikawan tal-grocer, Sajmin Busuttil issa qed jitlob lil Maltin u lil-Lawċin biex iħarsu lejn xulxin bħal jekk humiex laburisti u nazzjonalisti. Il-Partit Laburista kompla jgħid li iktar ma jgħaddi żmien iktar qed toħroġ biċċar differenza fl-attitudni tal-moviment immexxi minn Joseph Muscat, moviment li qudiemu jara biss huwa Maltin u Għawċin. Dwar id-dikjerazzjoni ta' Sajmin Busuttil tkellem ukoll il-mexxej Laburista Joseph Muscat meta l-4 filgħaxija indirizza l-Konferenza Ġenerali Straordinarja tal-Partit Laburista. Aħna meta nħarsu qudiemna mhux nazzjonalisti jew laburisti naraw, aħna naraw ħutna Maltin u Għawċin. Kif ikun wiċċ ta' nazzjonalist? Kif ikun wiċċ ta' laburist? Jien meta nħares lejn ommi, wiċċ tommi nara, mhux wiċċ ta' persuna tradizzjonalment nazzjonalista. Meta nħares lejn missieri, wiċċ missieri nara, mhux wiċċ persuna tradizzjonalment laburista. Ejja ninqataw minn din il-politika tal-passat, ejja nħarsu lejn wiċċ xulxin u naraw Maltin u Għawċin bħalna, għalhekk Malta hija tagħna lkoll.